Il-karneval għas-sena d-dieħla se jkun bil-wisq differenti wara li fis-sajf li għadda tlift l-akbar ħabib li kelli bl-aktar mod traġiku. Kliem Sean Kurmi, wieħed mid-dilettanti tal-karneval fil-kumpanija Buffalo & Co. li fawissu li għadda inħasdet u bkiet it-telfa ta' Jean Paul Bonnet ta' 45 sena minn Ħamrun magħruf bħala ċipi. Jean Paul tilef ħajtu b'mod traġiku wara li ħaxxokk elettriku waqt li kienet jaħdem fuq il-karu tal-karneval tas-sajf fawissu illi għadda. Sean Kurmi stqar ma' One News li kien se jaqbes il-karneval tas-sena d-dieħla, iżda domnu ħass xi ħaġa tgħidlu biex ikompli u din is-sena ifakkar il-memorja ta' sieħbu iċ-ċipi. Bħalma jaf kulħadd għaddejna minn traġedja keraw. Tlift l-akbar ħabib li kelli isoħija kien jarma l-karneval bisħab miegħi. Kon ħanieqaf mill-karneval, imma isu xi ħadd beda jgħidli mit sieħbek fl-iktar festa kien iħobb ħatiqaflu. Fil-maħżen tal-karneval fil-Marsa sibna lil diversi dilettanti tal-karneval li bdieqa kbira iżda b'dedikazzjoni aktar mis-soltu kienu qed jaħdmu fuq l-istess karru li ħasat il-ħajja taċ-ċipi. Iżda din is-sena il-karru se jkun bil-wisq differenti mis-soltu. Mit-tema ewlenija tal-festa tradizzjonali Maltija se tkun il-figura taċ-ċipi li pesta fratell jerfa' l-vara, ħaġa li hu kien iffissat fuqha. Namlu karru fuq il-festi tradizzjonali, għax kien iħobb idur il-festa, kien jerfa' fil-festa, kien iħobb il-karneval. U d-deċiżjena nagħmlu karru fuq. Kurmi għalinna li dan ix-xogħol fih rabta kbira. M'hemmx sajfu xitwa u anqas ħin mal-familja l-aktar f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Iżda issostni li dan kollu jagħtihom sodisfazzjon kbir għaliex liċ-ċipi se jagħtuh it-tislima illi tixraqlu. Da żminijiet suppost bil-vakanzi nkunu maħna bqgħu għaddejjin bil-xogħol fuq il-karru biex illestuhlu. biex intuħ l-aħħar tislima. Watem jgħidilna li fil-maħżen tal-karneval għadu jinħassew in-nuqqas taċ-ċipi, iżda l-ispirtu ferrieħi tiegħu għadu jimlihom b'kuraġġ. Nuqqas tiegħu tħossu dejjem, għax kien ferrieħ u kulħadd jiċċejta miegħu jaqbad miegħu. Għalina du magħna, għandna ritratt tiegħu qed imweħħelem. Nkollu nsemmuh, jiġifieri qisu għadu għax jiena għad naqqas biss nemmen li ġed id-disgrazzja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.